L-avjazzjoni kienet tema ewlenija fil-laqgħad bilaterali li saru bejn il-Prim-Ministru ta' Malta Robert Abela u l-Prim-Ministru tal-Etjopja Abiy Ahmed Ali. Fiż-żjar uffiċjali li l-Prim-Ministru Etjopjan għamel f'Malta, iż-żewġ mexxejja tkellmu fuq iżjed kooperazzjoni fis-settur tal-avjazzjoni li tkun ta' benefiċċju għaż-żewġ pajjiżi. Il-Prim-Ministru Malti laqgħa lil dak Etjopjan qudiem il-Berġu ta' Kastilja 3 filgħodu, hemmhekk saret iċ-ċeremonja tal-wasla fi Pjazza Kastilja bis-sem tal-Forzi Armati ta' Malta. Iż-żewġ Prim-Ministri assistew għad-daqq tal-Innijiet Nazzjonali u wara spezzjonaw il-Gwardja tal-Unur. Minn hemmhekk iż-żewġ Prim-Ministri daħlu fil-Berġa ta' Kastilja fejn fl-uffiċċju tal-Prim-Ministru f'Kastilja, il-Prim-Ministru Ahmed iffirma l-ktieb tal-viżitaturi wara bdiet il-laqgħa bilaterali bejn iż-żewġ delegazzjonijiet. Waqt din il-laqgħa l-Prim-Ministru Robert Abela nota d-diskussjonijiet li għaddejjin biex il-Linja Nazzjonali tal-Ajru tal-Etjopja li hija l-akbar kumpanija tal-ajru fl-Afrika u r-raba l-ikbar fid-dinja għad-destinazzjonijiet tibda ttir lejn Malta. Il-Prim-Ministru Abela saħaq ukoll dan l-iżvilupp mal-Ethiopian Airlines jista' jkun pożittiv mhux biss għax il-pjan u l-imbagħad minn Malta il-linja tal-ajru ttir dirett lejn l-Istati Uniti, iżda biex lejn pajjiżna jiġi attirat ukoll investiment globali li jwassal anke għall-investiment dirett barra lejn l-Etjopja. Waqt it-taħdidiet il-Prim-Ministru Malti deskriva l-Etjopja bħala sieħeb strateġiku ewlieni fl-Afrika bħalma il-Ghana. Il-Prim-Ministru nota l-ftuħ tal-Ambaxxata Maltija fil-kapitali Addis Ababa u qal li Malta tista' tkun ħolqa kummerċjali importanti għall-Etjopja kemm fir-reġjun tal-Mediterran kif ukoll fl-Ewropa. Dr. Robert Abela augura lil Dr. Abiy Ahmed Ali għal-ftehim ta' paċ li ntlaħaq fl-Etjopja li mistenni jfisser aktar stabbiltà. Wa qal li Malti sanke bħala President tal-Kunsill tas-Sigurtà ta' Nazzjonijiet Uniti qed kompli twassal messaġġ favur il-paċi u tiffaċilita d-dialogu. Iż-żewġ naħat kellmu anke fuq aktar kooperazzjoni fis-settur marittimu f'dak tal-intelligenza artifiċjali, f'edukazzjoni u fix-xjenza fost oħrajn. It-taħdidiet bejn il-Prim-Ministru Malti u dak Etjopjan kienu importanti u notevoli għal aktar kooperazzjoni fil-qasam tal-avjazzjoni. Minn hawnhekk il-Prim-Ministru Etjopjan mistenni jaqbad titjira lejn Pariġi fejn hemmhekk mistenni jiltaqa' mal-President Franċiż Emmanuel Macron. Jakkumpanjaw lill-Prim-Ministru ta' Malta fil-laqgħad bilaterali kien hemm ukoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borch u l-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura għall-Proġetti Kapitali Aaron Farrugia.